Is-Sibt l-ewwel ta' Lulju jiċċelebra sninu l-eks Prim Ministru u eks-kap tal-Partit Nazzjonalista Lawrence Gonzi 70 sena il-maġġoranza tagħhom jagħti kontribut lis-soċjetà. Iben Luigi Wines Gonzi mwieled fil-Belt Valletta ħalla legat politiku wara ta' prinċipji u valuri sodi. Minkejja li m'għadux attiv fil-politika, il-ħidma u l-kontribut tiegħu ċertament li għadhom apprezzati mill-poplu Malti u għawċe kif aktar ma jgħaddu snin aktar ikompli joħroġ fid-der is-sem qawwi il-lita. Matul il-karriera politika tiegħu Lawrence Gonzi sa minn dejjem kien jagħti priorità lill-politika tal-onestà u tal-valuri, il-politika soċjali li tħoss il-polz tal-poplu. L-avanzi kbar li pajjiżna għamel fis-settur tal-politika soċjali huma wkoll grazzi għal viżjoni tal-eks kap tal-Partit Nazzjonalista. Lawrence Gonzi għamel 9 snin imexxi lil pajjiżna bħala Prim Ministru, żewġ leġislaturi li f'pajjiżna twettqu bidliet kbar fosthom idħul uffiċjali tal-Munita Ewro. U l-fatt illi minkejja l-kriżi ekonomika li kienet ħakmet lid-dinja xorta waħda pajjiżna baqa' sod grazzi għat-tmexxija li jagħtiha. U mexxa lil Malta fi żmien ta' riċessjoni internazzjonali u b'deċiżjonijiet li ħab kuraġġ salva eluf ta' impjiegi. Bħala suċessur ta' Edifen Kadami, Lawrence Gonzi kellu responsabilità akbar iżda kien kapaċi jiddistingwi ruħu b'mod eżemplari. Bosta storiċi u esperti jiddeskrivuh bħala bniedem ta' prinċipju li f'mumenti ta' tensjoni politika qatt ma ċeda għal pressjoni fost oħrajn tar-reġim ta' Gaddafi fl-eqel ta' taqbid fil-Libja fost oħrajn meta kien qed jiġi sansitra mmeddet sabiex jirritorna żewġ ajruplani Mirages illi kienu ħarbu u niżlu f'pajjiżna.